Il-Knisja ta' San Bartilmew fil-kumpless Rużar Briffa ta' Residenza San Vincenz de Paul ġiet ikkonsagrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna fil-112 sena wara li dbirket. Dan ifisser li dan il-post issa se jkun kollu kemmu għal-qima u ma jistgħux isiru fih attivitajiet oħra jekk mhux għall-qudiesa u t-talb. Il-konsegrazzjoni saret permezz ta' qudiesa speċjali li matula twaħlu l-islaleb tal-konsegrazzjoni fl-irħam għalli attenda fost l-oħrajn il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela. Il-preparamenti għall-konsegrazzjoni bdew wara diskussjonijiet tal-maniġment tal-faċilità u rappreżentanti tal-Arċisqof. Ġie deċiż li jsir altar għax ma kienx hemm wieħed fiss u dan inħadem fl-irħam minn wieħed mill-ħaddiema ta' San Vincenz de Paul minn Michael Bonnici. Inħadmu wkoll is-slaleb għal mal-pilastri tal-Knisja. Dan il-kumpless residenzjali kien imħasseb għal kura tal-morda bil-lebra. Inħata l-irġiel infetħet fl-1890 u n-naħa tan-nisa fl-1912. Il-parti ċentrali hija fejn tinsab il-Knisja li titolar tagħha huwa l-Madonna Għajnuna tal-Insara. Il-Knisja dbirket fl-1911 iżda baqgħet qatt ma ġiet ikkonsagrata. L-Ebrużi li numru sew minnhom kienu ġejjin minn Ħal-Gargur ġabu magħhom id-devozzjoni lejn dan il-qaddis għax il-parroċċa ta' Raħalhom hija dedikata propju lil San Bartilmew. Minħabba li dan il-qaddis kien ħal martirju billi tqaxxritlu l-ġilda, l-Ebrużi kienu jħossuhom qrib ta' dan il-qaddis u kellhom devozzjoni partikolari lejh.